Jiena, ma nara flebda ħlej għajri. Neżisti biss għal jiena tijaj, u ma nara lebda int, u jekk int biex tgħix għalija. U jien, jien min jien? Int. U tiżisti biss biex tgħix għalija, u ma jkollokx jiena ieħor għajri, u hawnx għalik jekk biss tittanta. Balle, ċu mhux hekk nibqgħu. Jiena, xejn inqas u xejn aktar. U ħadd aktar għajri. Balleċ, tara x'ħejjek nibqgħu. Jiena m'hawnx bħali. Għajri ħadd u mkien mill-bidu sa tmiem. Tmiem li jrid ikompli mill-bidu sa tmiem. Li ma jintem qatt. No bogħodok daqs kemm inħobni. Hekk int, tgħix f'gatt fis-sentimenti. U bogħodni għax jiena. Tħobnix għax jien int. No bogħodok daqs kemm inħobni. Inħobni daqs kemm inħobblu liedi. Meslaħ moħħok mis-sentimenti. Jiena, l-ewwel fwiedi u mbagħad uliedi. Nisħtek u nobodok daqs kemm qalbi tħobblu liedi. Sentimenti, xejn qajr ħlif sentimenti. Sentimenti, li nħaddan u nanna, li nmelles u nfisset u nbennel lill-binti. Sentiment. Lamu mil-ġganti. Irrit nikol, irrit nixrob. Irrit lab bil-pupa. U għennisni, għet nibżam il-lamu mil-ġganti. Ħadd minn jagħnqek, ħadd minn imelsek, ħadd minn ibennek. Inti, aħna, huma u l-jien tagħna ma jasal qatt. Balleċ, bla sentimenti! Murobsor, eh? Xejn ma jqanqalni ħlif il-jiena tiegħi. Bla sens, bla ħsieb, bla ġibda.
sentiment fietel u ħawi. Tiex wahdek u tinsa. Tinsa li jenneżisti. Tinsa li huma jeżistu wkoll. Miskin int. Tħossok wahdek met int wahdek. Jien ikkundannat biex neżisti. Teżisti biex tgħix għalija. Għax jien ħieles. Ħieles biex ngħix il-jiena tiegħi. U jien nisfen fin-nofs. Isfen, isfen. Isfen id-diska li ndoqlok jiena. Iva, binti, ejja. Ejja nafsek miegħi f'dis-sifna ta' mħabba. U l-kantant favorit fuq id-diska. Fek nibtet zerrija, li d-dakret u s-sawret. U jinawni mbikki nistenna dal-wil ta' zisu prezzjus. Li ta' xa' umorni bħajtek u l-war ta' zzejt fim nifsejja. Jinnejx u jinn teżisti. Fejn jena? Fejn huma? Hawn aħna, minn sija, mitluqa u mkazbra. Bladen u blaħila, minn sija fil-baħ. Kulħadd jgħix għalija. Kulħadd għax jien, kollox dritt tiegħi u kollox dmir tagħkom. Kulħadd għax jien. Ballex,
Bolleċ, tara xħej, ek nipqaw. Bolleċ, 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 għana ftit fi xedin. Bolleċ, bolleċ, ejt li ftit, min għawn, fej sejrin. Minau, fizzy!